B'investiment ta' ftit aktar minn 4 miljun euro, l-Isptar San Vincenz de Paul se jibda proġett fuq medda ta' 18-il xahar li se jara t-tibdil tas-sistema tal-arja kkondizzjonata f'21 sala. Dan fil-waqt li se jinbidlu wkoll is-suffetti u dwar se jinbidlu wkoll għal-LEDs. Dan sabiex ir-residenza tkompli żżid l-istandards ta' konservazzjoni ta' enerġija e kif se tkun qed tibdel is-sistemi li ilhom hemm mal-kwart ta' seklu. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal li ftit aktar minn 3 miljun euro ġejjin minn fondi Ewropej. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Silvio Parnis stqar kif dan il-proġett se jagħmel differenza fil-ħajja ta' 800 anzjan. Nixtiequ li naraw li l-anzjan jgħix kuntent u jgħix kif jixraq fl-aħħar żminijiet ta' ħajtu. U b'dan il-proġett li qegħdin nagħmlu ta' 3.1 million li wkoll il-Gvern se qed joħroġ miljun ma' dan il-proġett biex inkunu nistgħu nagħmlu sistema ta' air conditions f'21 sala illi se nieħdu ħsieb illi fit-18 xahar dan il-proġett jiġi mitmum. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi saħaq kif issa l-pakkeġġ ġdid ta' fondi tal-Unjoni Ewropea għandu lan li indirizza strateġiji ambjentali fosthom żieda fl-effiċjenza tal-enerġija. Dan huwa minn dak il-proġetti li jżewweġ numru ta' miri importanti, kemm dak li huma miri ta' qasam soċjali fejn hawnhekk qegħdin f'residenza għal kura għat-tul għall-anzjani, kif ukoll jilħaq miri dak li huma relatati mal-bidla fil-klima li jkollna aktar enerġija effiċjenti li jkollna sistemi li jużaw inqas enerġija biex anke nilħqu miri brabta mal-bidla fil-klima. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon għalli għalkemm il-Gvern qed jagħmel ħiltu biex aktar anzjani jibqgħu jgħixu fil-komunità, saħaq li dawk li jgħixu fl-Isptar San Vincenz de Paul ukoll għandhom igawdu minn kwalità tal-ħajja. Saħansitra l-Kabinett qed jiddiskuti numru ta' standards li ġew infassla mill-Awtorità tal-Istandards għal ħarsien soċjali. L-standards qed nagħmluhom għal kulħadd, sew dak li huma istituzzjonijiet privati u sew dak li huma istituzzjonijiet li huma tal-Gvern. Aħna mhux biss in-numru rridu nħarsu ta' sodod, imma jdu nħorsu wkoll l-kwalità tal-ambjent li jkollhom l-anzjani tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.